Il-ħadd it-tajjeb. Illum l-1 ta' Ġunju, fil-Jum Dinji tal-Mezzi tal-Komunikazzjoni Soċjali, nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi. Dan ir-raħal ilu parroċċa minn tmiem is-seklu 16 u qabel kien jagħmel parti mill-parroċċa ta' Bir Miftuħ, parroċċa li llum m'għadix teżisti. Din il-Knisja, mibnija fuq stil Doriku, tlestiet mill-bini fl-1740. Marbuta ma' din il-parroċċa hawn żewġ fratellanzi, tas-Sagrament u tar-Rużarju, li twaqqfu ftit wara li Ħalsafi sar parroċċa fl-1598. Imexxi din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien mal-Kappillan Dun Ivan Scicluna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' tluħ il-mulej Ġesu fis-sema. Mhux biex jitlaq u ma jkunx magħna, anzi biex jibqa' magħna dejjem. Għaliex it-tluħ ta' Ġesu tfisser li qiegħed fil-glorja tal-Missier. U għaliex qiegħed fil-glorja tal-Missier jista' wkoll ikun qrib ta' kull wieħed u waħda minna. Nifirħu din il-festa aħna l-Maltin nużaw kelma antika ngħidula l-festa ta' lapsi. Mill-Griek għandna lapsis li tfisser it-tluħ. Hija kelma antika ħafna li tfakkarna li xi darba konna parti mill-kultura Griega fil-Mediterran. Ninsellem ħafna l-tfal ta' Ħalsafi li parroċċa kollha iddedikata lil San Pawl l-Apostlu Missierna u issa nistieden lil xi tfal li f'isimna se jagħmlu l-att penitenzjali, se jitolbu talb ta' maħfra. Insomma mhux tfal żgħażagħ daw. Aħfrinna Ġesu ta' kemm il-darba ma napprezzawx dak kollu li tajtna f'ħajjitna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrinna mulej, ta' meta ma nagħtux każ tal-kelma tiegħek u nagħmlu li rridu aħna, anke meta nkunu nafu li qed nagħmlu ħażin. Kristu ħnina. Kristu ħnina.
Dear God, we're sorry for the times we're not ready to help others, especially those in need. Please forgive us and help us to be more kind and giving. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħid nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħid nubit tad-dinja il-qatt tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ qaddis inrodulek ħajr għax Kristu ibnek bit-tluħ tiegħu fis-sema imexxina bla jeda l-qudiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu għad naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu ir-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilu, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu ta' l-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. F'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna ta' Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-missier li fuqha għalilhom smajtux kont qedtilkom. Ġwanni għammet bl-ilma, imma intom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsewh mulej u dan iż-żmien li fih inti se terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael u weġġibhom mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu l-waqt u żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija u sa truf fl-art. Wara li qal dan, huma jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema għad jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Tela Alla bajat ta' ferħ, flimkien tela Alla bajat ta' ferħ. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bil-ħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej l-għoli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha, flimkien tela Alla bajat ta' ferħ. Tela Alla bajat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla, għannu lis-sultan tagħna, għannu, flimkien tela Alla bajat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-senanja sabiħa, jisaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, flimkien tela Alla bajat ta' ferħ.
Qari mill-Ittra lil-Lut. Kristu ma daħal santwarju magħmul bl-idejn il-bnedmin li hu bixbija ta' santwarju veru, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lilu nnifsu bħalma l-qassis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda issa der darba l-dejjem, meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħi d-dnub bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif hu miktub għal-bnedmin li għandhom imutu darba biss, u wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu, wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitabba bid-dnubiet tal-kotra. Qatt jerġa' jidher darba oħra, mhux biex itneħħi d-dnubiet, imma biex jisalva lil dawk li qegħdin jistennew bil-ħerqa. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nitlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Kristu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li hu fetħilna l-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess. U la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja tagħha, ejja nersqu b'qalb sinċiera u b'fidi sħiħa bil-qlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bil-masafi. Inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna, għax ta' kemmtu huwa dak li għamlilna l-wegħda. Il-kelma tal-mulej, ir-rodda ħajli l-Alla. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha, jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelu skont San Luqa. Dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu: hekk kien miktub li l-Messija jbagħti u f'tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiem għall-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan u jiena araw nibgħat fuqhom lil dak li wieħed missieri. Imma intom ibqgħu fil-belt sa ma Alla jkun libiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom sa ħdejn Betanja u refa' jdejh u berikhom. U ġara li huwa u jberikhom infiret minnhom u kien maħud mis-sema. Huma nxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin fer kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju jbierku lil Alla. Kelma tal-mulej. Aħna l-isfijiet ta' Malta Għawdex illum għandna ittra pastorali li qegħdin naqsmu mal-komunità ta' fidi tagħna f'Malta Għawdex. F'pajjiżna bħalissa għaddejja konsultazzjoni pubblika dwar l-hekk imsejħa eutanasja volontarja assistita. Fil-white paper ippubblikata mill-Gvern qed jiġi propost li persuna li tkun għalqet 18-il sena u li tkun tbati minn marda terminali u li t-tobba jagħtuha 6 xhur ħajja jew inqas tkun tista' toqtol lilha innifisha bl-assistenza ta' professjonisti mediċi fl-isptar jew id-dar.
Nixtiequ nistidnuk biex tiżen sew u tara xi tfisser dak li tajt il-white paper għal-futur tiegħek u tal-maħbubin tiegħek biex inti tkun f'pożizzjoni li tagħti l-opinjoni tiegħek fil-proċess ta' konsultazzjoni. Dak li qed jiġi propost u fil-fatt suwiċidju assistit, jiġifieri li xi ħadd ikollu l-għajnuna neċessarja biex ineħħi ħajtu billi jieħu dak li l-white paper issejjaħ mediċina ipprovduta mis-Servizz tas-Saħħa Nazzjonali. Dan ifisser li biex imut il-pazjent stess irid jieħu id-doża li toqtlu. Dawk li qed jipproponu l-white paper qed jisħu li l-proċess fih innifsu għandu salvagwardji li jillimitaw min jista' jirċievi din it-taħlita li toqtol, kif ukoll jipproteġi kontra l-iqraba jew terzi jisfurzaw li l-pazjenti jirċivuha. Issa aħna nafu mill-esperjenza ta' diversi pajjiżi oħra li maż-żmien kollox imur għan-niżla. Dawn is-salvagwardji jispiċċaw u jiżdiedu dawk li jtemmu ħajjithom. Il-ħajja tibda ssir peace flok dawn. U dmir mediku li jħossib il-ħajja jista' jsir ukoll dmir li toqtol. Id-dritt li toqtol lilek innifsek jaf isir id-dmir li toqtol lilek innifsek. Imma rridu ngħidu wkoll li bis-salvagwardji kollha proposti u salvagwardji qatt ma huma ħielsa mill-abbuż, il-qtil ta' persuna waħda jibqa' qtil. Għalina kull ħajja umana hija għażiża u prezzjuża. Ħadd m'għandu jħoss li ma jiswa għal xejn. In qed jaħseb biex itemm ħajtu m'għandux isib mill-istat assistenza biex jagħmel suwiċidju, imma assistenza biex jgħix b'dinjità imdawwar b'imħabba u boża. Il-kmandament ta' Alla la toqtolx li hu prinċipju mnaqqax f'qalbna u fil-qalb tas-soċjetà tagħna jibqa' dejjem jigwidana f'ħajjitna. Ma jkun qatt li aħna nkunu kompliċi fil-qtil. U ma ħafna t-tobba li jarfu r-responsabilità li għandhom li jgħixu b'fedeltà il-weda li għamlu li salvaw il-ħajja mhux jgħinu fil-qtil tagħha. Bħala Knisja aħna narfu li din il-ħidma kostanti tagħna favur il-ħajja kontribut siewi li qed nagħtu għall-Istrateġija Nazzjonali għall prevenzjoni tas-suwiċidju f'Malta li kienet ippubblikata mill-Gvern ftit ġimgħat ilu. Din strateġija li titlob konsistenza. Il-white paper bil-proposta ta' suwiċidju assistit f'każijiet partikolari timmina iddajjef din l-istrateġija hekk importanti. Il-ħidma tagħna trid tkun dejjem favur ir-rispett u l-ħarsien tal-ħajja ta' kull bniedem. Nixtiequ nfakru l-kliem ċar tal-Papa Franġisku meta spjega li l-eutanasja hi falliment tal-imħabba, mera ta' kultura tal-iskart li fiha l-persuna m'għandix inħossuha bħala valur primarju li għandna nirrispettaw u nieħdu ssibu. Ta' bilħaq, l-eutanasja spiss ippreżentata b'mod qarrieqi bħala għamla ta' kompassjoni. Imma l-kompassjoni kelma li tfisser tbati ma tinvolvix it-temma intenzjonata ta' ħajja, imma pjuttost ir-rieda li wieħed jaqsam fit-toqol ta' dawk li qed jaffaċċaw l-aħħar stadji
tal-pellegrinaġġ tagħhom fuq din l-art. Dak kien il-kliem tal-Papa Franġisku mill-2024, propju sena ilu, 23 ta' Mejju. L-appell tagħna u biex l-isforzi kollha tagħna ikunu indirizzati mhux fli nipprovdu opportunità ta' suwiċidju assistit, imma f'direzzjoni oħra li tissaħħaħ bl-investiment kollu neċessarju il-kura paljattiva għal daw kollha li jeħtieġuha. Nenfasizzaw għal kulħadd għal daw kollha biex ikollna l-aqwa kura possibbli sal-aħħar mumenti tal-ħajja. Il-koll nafu li baqa' ħafna xi jsir f'dan il-qasam. Għalhekk nappoġġaw b'mod sħiħ l-impenni imniżla fl-Istrateġija Nazzjonali għal kura paljattiva f'Malta li l-Gvern ħareġ ftit ilu. X'inhi l-kura paljattiva? I-kura holistika li tnaqqas ħafna id-tbatija. Mhijiex biss kura medika li ttaffi l-uġieħ, imma wkoll sapport psikoloġiku, soċjali u spiritwali. Hi għamla ġenwina ta' kompassjoni. Fi kliem il-Papa Franġisku biex nerġgħu nisemgħu it-tagħlim tiegħu, il-kura paljattiva waqt li tipprova ttaffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija u solidarjetà ma' ħutna li qed ibatu. Fl-istess waqt, din l-għamla ta' kura tista' tgħin il-pazjenti u l-eżiż tagħhom jaċċettaw il-vulnerabilità, il-fraġilità u l-limitazzjonijiet li jimmarkaw il-ħajja tal-bniedem fuq din l-art. F'dan is-sens huwa f'waqtu l-użu ta' mediċini biex itaffu it-tbatijiet tal-persuni f'qagħda kritika u li jiġu amministrati mhux bil-ħsieb li tingħata l-mewt imma biex itaffu l-uġieħ ukoll jekk bħala konsegwenza tul tal-ħajja jeqsar. Il-pazjent għandu dritt li jirriftuta trattament mediku straordinarju u ma jaċċettax trattament sproporzjonat li jikkaġuna tbatija insopportabbli u li ma joffrix tama. Dan id-dritt qatt m'għandu jiġi mrassam. Irridu nuru kompassjoni ma' dawk li għaddejjin minn tbatija minħabba l-mart tagħhom, u speċjalment ma' dawk li ris għalejn it-tmiem ta' ħajjithom. Fina l-koll dawn għandhom isibu empatija, viċinanza, għoża kbira, appoġġ u l-kura paljattiva neċessarja. Hawn meta jkun wasal fi stat kritiku dipendenti jibda jħossu pis fuq il-qraba jew fuq oħrajn qrib tiegħu. Jgħidlek ma rridx insallab lil ta' madwari. Hawn min jibda iħoss dmir li ħajtu tiġi fit-tmiem għax qed ibati jew tilef is-sens tal-ħajja u x-xewqa li jkompli jgħix. Lil dawn in-nies iridu nakkompanjawhom b'imħabba, qatt ma nabbandunawhom u nagħtuhom kull għajnuna li jeħtieġu fil-qagħda diffiċli li jinsabu fiha. Qatt m'għandna b'xi mod inġalluhom iħossu li jkun aħjar jekk itemmu ħajjithom. Madankollu, jekk din il-white paper issir liġi, min se jipproteġi il-persuni vulnerabbli minn pressjoni minn barra jew milli jħossuhom ta' pis fuq il-familja. Nixtiequ nuru l-apprezzament kbir tagħna għal tant familji li jieħdu ħsieb persuni b'mart terminali. Għal ħidma prezzjuża ta' Hospice Malta, St. Michael Hospice huwa dawl ta' tama fis-soċjetà Maltija. U ta' ħafna professjonisti u nies oħra li qed jaħdmu f'dan il-qasam fl-isptarijiet u djar ta' kura. Nitolbu għalihom biex ikomplu jżommu dejjem b'impenn kbir il-ħarsien tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem.
Nitolbu biex il-koll nkunu dejjem ta' servizz għal min għaddej mid-batija bħalla l-mlimna Ġesu ta' qalb ħelwa u umli. Ejjew noqtlu l-oġieħ mhux il-ħajja. Ejjew nuru kompassjoni għoża sal-aħħar. Natukom il-barka pastorali tagħna. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina baħta taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fil-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew nitolbu għall-Papa il-jum 14 fil-bidu tal-missjoni tiegħu bħala raj tal-Knisja biex il-mulejja tiegħu għaqal, saħħa, prudenza u paċenzja. Nitolbu għall-popli tagħna biex jilqgħu il-kelma ta' Ġesu, jagħmlu kuraġġ u jkunu ta' għoża għal xulxin. Nitolbu għal ħutna li għandhom dijanjosi ta' mart terminali li għaddejji minn ansjetà kbira biex fina jsibu ħbieb ta' vera li jgħinuhom jgħixu dan il-mument diffiċli u ma jħossuhomx weħedhom. Nitolbu għal kull min qiegħed jgħin lil ħutna f'mart terminali għal dawk it-tobba li taw ħajjithom biex joffru kura paljattiva jtaffu l-uġieħ ta' min m'għandux ta' ma' iżjed li jgħix fit-tul. U nitolbu ħafna għan-nurses li jikkuraw il-dawn ħutna. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Pawl missierna biex il-mulej jidawwal l-qlub tagħna u jiftaħ qalbna għad-don tal-ħajja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, lopalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna.
u d-nub tiegħi neħi. Jitolbu ħudi biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa aħna u nagħtu ġieħ lil-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u dnub. Illum fost il-ħaġeb tal-anġli tela fil-għoli tas-smewwiet. Bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċti. U tela mhux biex jitbiegħed miċ-ċokon tagħna. Iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll għad immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerred ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli.
ma l-isqof Joseph li qed jgħinni, ma l-isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna dina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jekda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna għal-ma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art, Inta tina fidejna il-ħwejjeġ tas-sema. Għamel li l-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa għas-sema, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja ħafna lil kappillan lil parroċċa ta' Ħarsafi li laqatna hawnhekk illum. Illum bdejna x-xahar ta' Ġunju, aħna tradizzjonalment nafuh bħala x-xahar tal-qalb ta' Ġesu. U nitolbu ħafna għal dawk it-tfal li se jirċievu l-ewwel tqarbina f'dawn il-ġimgħat, għal dawk li se jiltaqgħu anke flimkien biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma fejn il-50 u nagħmlu appuntament anke għal ġimgħa d-dieħla meta nagħmlu l-festa l-kbira tat-twilid tal-Knisja bil-miġġa tal-Ispiritu Santu għejt il-50. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej min issa u għal dejjem. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li għamel is-sema u l-art. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali tal-Konverżjoni ta' San Pawl f'Ħalsafi, fil-Jum Dinji tal-Mezzi tal-Komunikazzjoni Soċjali. Mulej, għenna nfittxu li nħadmu komunikazzjoni li taf tfejja il-ġrieħi tal-umanità tagħna. Għenna niżiraw dejjem it-tama bi kliemna, anki meta jkun diffiċli. Għenna wkoll nkunu umli u ma ninsew qatt il-wiċċ tal-bniedem fil-komunikazzjoni tagħna. Nirringrazzjakom tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.